Angelito Xiberras ħabbar li reżenja mill-kariga ta' direttur tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista l-Elkom. Din kienet ir-raba' riżenja fil-Partit Nazzjonalista f'inqas minn ġimgħa. Ir-riżenja ta' Xiberras ġiet żvelata minn The Malta Independent. Sorsi li tkellmu mal-Gazzetta qalu li ma' Xiberras irriżenjaw ukoll xi uffiċjali oħra minn dan l-uffiċċju importanti fil-Partit Nazzjonalista. Il-kap nazzjonalista Adrian Delija rċieva littra tar-riżenja ta' Xiberras wara li Francis Zamid-Dimek kien ħatar b'mod temporanju Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Fuq Facebook fis-sigħat bikrin tal-4 filgħodu, Xiberras tella ritratt ta' asfur bi ġwien ħajħ miftuħa beraħ, simbolu tal-libertà. F'messaġġ qawwi taħt dan ir-ritratt, Xiberras li issa jinsab ħieles mill-ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista, ikkummentalu l-eks kap tal-Midja Nazzjonalista Pier Portelli, li qabel ma ħareġ għall-aħħar darba mid-Dar Ċentrali f'Ġunju li għadda kien stqar li l-Partit Nazzjonalista jrid jitnaddaf minn persuni li għandhom intenzjoni ħżiena. Grazzi ta' kollox, Angelito, kitiblu Pier Portelli. Din kienet ir-raba' riżenja konseguttiva fil-Partit Nazzjonalista f'inqas minn ġimgħa. Il-ħamis Robert Arrigo ħabbar li se jirreżenja minn Viċi Kap u segwitu wkoll Kristi De Bono li reżenjat minn President tal-Kunsill Ġenerali. Il-ġimgħa li għadda Clyde Puli ħabbar li reżenja wkoll minn Segretarju Ġenerali. Kemm Arrigo, De Bono u Puli qalu li reżenjaw għax ma felħux għal-aktar bsatem fir-roti mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Fazzjoni li qed tagħmel ġlieda bla preċedent biex terġa' tieħu l-poter taħt idea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.